Fit-tmiem din il-ġimgħa 467 pensjonant u pensjonanta illi kienu jew jirċievu xi forma ta' assistenza għal diżabilità jew pensjoni għal korriment fix-xogħol se jibqgħu jirċievu parti mill-ħlas li kienu jirċievu qabel meta jibdew jirċievu l-pensjoni kontributorja. Il-maġġoranza tal-benefiċjarji se jirċievu żidiet fil-pensjoni li jvarjaw minn €14 fil-ġimgħa sa €13.29 fil-ġimgħa b'effett mill-4 ta' Jannar li għadda. Din iż-żieda l-pensjoni kontributorja mhux se tkun inqas mill-paga minima nazzjonali. Mati VM News, id-Direttur Ġenerali tas-Sigurtà Soċjali George Cremona qal li kull sena il-benefiċjarji se jibqgħu jiżdiedu fin-numru billi iktar persuni ħajilqu l-età tal-irtirar. U kull min se jkun qiegħed joħroġ bil-pensjoni kontributorja u preċedentement kien jirċievi xi assistenza għal diżabilità jew pensjoni għal korriment fuq ix-xogħol se jkun qiegħed tiżdiedlu l-pensjoni b'tal-anqas 10% mal-pensjoni tiegħu. Il-miżura l-oħra tolqot lil kapijiet ta' familja li qegħdin fuq l-għajnuna soċjali minħabba li ma jistgħux jaħdmu għax għandhom kundizzjoni medika serja. Is-Sur Cremona spjega li minn din il-ġimgħa dal-persuni se jibdew jbenefikaw minn ħlas ola tal-benefiċċju soċjali. Jekk ikollu kundizzjoni u dik il-kundizzjoni il-persuna tiġi konfermata mill-panel mediku tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali skont l-impairment tables li huma parti mill-liġi tas-Sigurtà Soċjali, il-pagament tal-għajnuna soċjali se jkun qiegħed jiżdied €5 fuq kull membru addizzjonali ta' dik il-familja. Irrefer diversi miżuri oħrajn li daħlu matul is-snin li waslu fost oħrajn biex il-persuni dipendenti fuq benefiċċji soċjali niżlu l-5,000 minn 15,000 fit-12 sena minħabba dal-persuni daħlu fid-dinja tax-xogħol.